kien minħabba lejra irridu joqtluh. Minħabba lejra. Ara fiex waslet taw biex poġġiet għal-mowt li bentalla. Però ankum ma bataw. Min jgħir m'għandux paċi f'qalbu eżisti. U allura jekk inti vittma tal-lejra itlob għal dawk il-persuni li taf jew li tħoss li qegħdin jgħiru għalik. Tpattijiex lura, tagħmilx bsaten fir-roti, ħalli l-ġudizzju fidejn Alla u għejnhom anzi. Għejnhom, itlob l jagħtik l-erf tiegħu biex ma tagħmilx mossi forozz, però tirritaljax lura. M'hemm l-ebda spirtu nisrani bek. Ir-raba u l-aħħar punt li Giovanni Paolo II jipproponilna fejn tidħol l-ispiritualità tal-komunjoni eżisti biex nżommu din l-għaqda tagħna fl-imħabba hija li nagħmlu wisa għal xulxin fil-qalb tagħna u nerfgħu it-tabbija ta' xulxin. U nixtieq li nifhmu din il-ħaġa nagħmlu wisa għal xulxin fis-sens tal-bżonn tal-maħfra bejnietna bħala Knisja Komunjoni. Ma jistax li jkollna laqda sinċira u vera bejnietna fil-Knisja jekk ma jkunx hemm il-maħfra. Eżisti fid-djufija tagħna anke jekk ma rridux nispiċċaw nweġġaw il-xulxin, iva. Nixtieq insemmi hekk hemm Padre Leopoldo. Padre Leopoldo forsi hawn min jafu Patri Cappuccini li jiena kelli grazzja li għext miegħu meta kont novizz, u patriark li kien ta' aspirazzjoni wkoll fil-ħajja tiegħu speċjali fil-mod kif kien jaħdem mal-priġunieri mal dawk li huma homeless. Kien patri sempliċi ħafna. U darba saqsejtu għamma għax Patri Leopoldo huwa mejjed qiegħed il-ġenna ta' ma jitlob għalina wkoll. U darba għazajt li ma Patri Leopoldo tlu komunità x'inhija? Għalli ħejden għallija offa bajtar ta' xow kulħadd niggas il-xulxin. Qedlu tajjeb proset fader. Però naħseb hekk din it-tixbija ta' dan il-Patri sempliċi Cappuccin, naħseb mhijiex tixbija pessimista ta' laqgħa xejn, hija reali fis-sens li bajtar ta' xowk, ix-xowk mhux qiegħed hemm biex joqgħod inigges il-ieħor. Qiegħed hemmhekk b'mod naturali mal-bajtra u għandu skop. Aħna ċerta djufija fina mingħajr ma rridu xi kuntant, anke jekk mhux apposta, nispiċċaw meta nħokku ma' xulxin, naħbtu f'xulxin biex niġu naħdmu flimkien bħala Knisja, nispiċċaw nweġġu xulxin. Joħorġu minna djufijiet tagħna ta' karattru, joħorġu minna l-istramberijiet tagħna kolkemm aħna nibda minn l-ewwel wieħed, l-istramberijiet tiegħi. Kolkemm aħna u dawn mhux għax inkunu rridu, għax dak huwa aħna full stop daqshekk, kosta toqgħodx tiġġudika u li x'kien ħaġa toqgħod tinterpreta li dak għamillek hekk apposta. U dak il-fader qallek hekk għax rid jagħmellek xi ħaġa oħra, u dik qallek hekk għax ma nafxiex, u dak nibdew nġibdu għax ikun tant minn ħaġa li verament ħadd ma jkollu l-ebda intenzjoni. Hija normali jeżisti. Meta ħa niġu biex inkunu qrib ta' xulxin, l-laqda tagħna ta' bejnietna se joħorġu differenti ta' bejnietna, anke fil-bidu tal-Knisja. Tiftakru San Petru u San Pawl ġiex qaddisin. U San Pawl kien issu l-ferroċjat kontra San Petru f'ċerti momenti, kien il-karattru tiegħu. Jiġifieri dawn jeżistu, anke affarijiet ta' karattru jeżisti, u ma nqogħdux ninterpretawhom mod ħażin. Allura jeħtieġ li hemm bżonn anke naħfru daw id-djufijiet ta' xulxin, ħalli nikbru. Ma niskludix li verament jkun hemm ċirkustanzi meta xi ħadd hija rid iweġġeg vera, bħalma bdejna nitkellmu l-ewwel. Imma ma jistax ikun eżisti illi fil-Knisja aħna ma jkunx post tal-maħfra u din serjetà. Għax xi kuntant issib forsi diktar nies li jmorru li jitqarbu jkunu qrib ta' Ġesu. U meta niġu biex naħfru lil xulxin bejnietna kemm insibuha jibsa. Mhux qed ngħid il-maħfra faċli. U nixtieq niċċara ftit affarijiet fil-maħfra, però qabel ninfasizza illi l-għaqda ta' bejnietna hija mibnija fuq il-maħfra ħbib tiegħi. Ħajdilkom ħaġa. Illum ngħidu ħafna bil-ġustizzja. U hekk għandu jkun. Però l-għaqda ta' bejnietna essenzjalment ma timbenix fuq il-ġustizzja imma timbena fuq il-maħfra. Naf li għal xi ħud dina hija kontradizzjoni u ma jinżluwiex imma din il-verità. Giovanni Paolo II kien għamilha ċara. M'hemmx paċi mingħajr ġustizzja u m'hemmx ġustizzja mingħajr maħfra. Ir-relazzjonijiet ta' bejnietna bħala nsara huma bbażati fl-aħħar mill-aħħar fuq il-maħfra ta' bejnietna. Jekk se nżommu l-punt għal dak li huwa ġust, maħnis se nkunu maqogħdin bejnietna flimkien qatt. Il-maħfra biss tista' tgħeleb dan kollu. U dan naraw eżistijej, għax qed ngħidu jinta, għaliex Ġesu hekk urina fuq is-salib.
Waħda mill-aħħar kelmiet tiegħu kien li kien qiegħed jaħfrinna. Ir-relazzjoni tagħna ma' Alla hija bbażata fuq il-maħfra li Alla tagħna. Konxi tagħha di jew le? Konxi tagħha kemm nippillaw għal punt aħna. U rridu li ħadd ieħor jagħmel l-ewwel passu biex forsi ninċaqalqu aħna, sakemm ma websux aktar qalbna ħandu pjaċir narawh jitħabat għal xejn. Meta Alla ir-relazzjoni tagħna miegħu u tiegħu magħna bbaża fuq il-maħfra li jagħtina fl-imħabba tiegħu. Mela jekk aħna bħala Knisja rridu nirriflettu l-Kristu eżisti. Mhux anke relazzjoni tagħna bejnietna bħala Knisja jridu jkunu bbażati fuq il-maħfra. U din ix nenfasizza. Ir-relazzjoni ta' bejnietna fuq il-maħfra jridu jkunu bbażati. F'kull komunità, kemm komunità reliġjuża, kemm il-komunità tal-familja, kemm il-komunità parrokjali, kemm komunità ekklezjali oħra, għaqdiet movimenti il-maħfra ta' bejnietna. U l-maħfra eżistijaj mhijiex emozzjoni. Il-maħfra mhix jiena xi nħoss. Il-maħfra hija deċiżjoni. Li jiena x'jiġifieri naħfer. Li naħfer jiġifieri 1 nammetti li jien tinqasni, li int li għamilt li ħsara. 2 nammetti li dik l-ħsara li weġġatni, mhux noqgħod ngħid isu xejn mhu xejn, għax hekk xejn mhu xejn m'għandek xejn taħfer u toqgħodx teqret ħalek. Tittammetti jiena mweġġa' full stop daqshekk. Mhux għaf inti ħafna raġunijiet imweġġa'. Imma l-maħfra huwa kieda mill-ewwel ammettejt dawna li jiena xaħat naqasni u xaħat li weġġani. U l-maħfra da dawek issa fit-tret tarġa'. Illi l-ħażen li jint li għamilt li jiena niddeċidi mhux għax nħossek. Niddeċidi imma fuq id-daw tal-kelma tal-Alla. Li dal-ħażen ma nibqax noddu kontrik. Dak ġifieri taħfer, però mhux dik biss ta'. Tmur iktar minn hemm. Mhux biss ma noddux kontrik imma ndawru favorik. Dak ġifieri taħfer minn qalbek u ġġib konverżjoni mill-qiegħ ta' ħajtek għax dak li għamel Ġesu magħna fuq is-salib jibtiegħi. Ġesu fuq is-salib il-maħfra li tagħna x'kien? Il-ħażen li aħna minna Ġesu ma qalinix u le ta' ara u le m'għamlu xejn ma dinbux ta' le dan kollu paroli fuq Ġesu ma qalux. Ġesu qal aħna nibna iva, kelma tal-Alla ċara l-bnedmin kollha dimbuċċatni mill-glorja tal-Alla sal-ġwan. Imma id-dnub li aħna minna Alla ma baqax iżommu kontrina. Ma dawru favorina, fl-ma sens dawru favorina l-dnub, illi iċċekken inkarna sar bniedem u ġiurina dil-maħabba tiegħu. Għalaw il-maħfra kemm hija profonda, mhux biss li niddeċidi li ma nżommx il-ħażen kontrik, imma li ndawru favorik. Kemm hija ibsa u diffiċli mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Però bil-qawwa ta' Ġesu hija possibbli. U b'hekk timbena eżisti l-imħabba vera ta' bejnietna. Min jaħseb nistgħu nħobbu xulxin mingħajr qatt maħna ħanoqsu xulxin, mhijiex reali eżisti. Tgħix fuq Pluto forsi, ma nafx jekk jgħixu x'niesem, imma jekk tgħix fuq planeter ta' hawnhekk magħna, id-dinnaħa ta' dal-art, tad-dinja. Dak li aħna ħanweġġu xulxin anke fil-komunjoni tagħna tal-imħabba bħala Knisja, però tinniżlu għall-maħfra. U hemmhekk imbagħad fejn tikber l-imħabba vera ta' bejnietna ħbib tiegħi. U nixtieq vera minn qalbi nagħmel appell ħbib tiegħi matul dan ir-Randan. Jekk għandek bżonn taħfer, tistennix li ħadd ieħor se jagħmel l-ewwel pass. Ġesu ma qatx jistenna l-ewwel pass. Mhix qed ngħidlek li faċli tagħmilha, però mur itlob. U tiddejjaqx tmur għand Ġesu kif int. Ejdlu mulej għatini l-qawwa tiegħek. Ħalli jiena nkun nista' naħfer, ħalli nżomm dil-laqda u dil-imħabba ta' bejnietna kif tridna u kif tixtieqna int. Itlob ilu minn qalbek, jeħtieġ biex inżommu l-imħabba bejnietna u nkunu xhieda ta' din l-imħabba. Jeħtieġ nagħmlu ewwel pass. Tħallix li jasal l-lajt u ma tkunx irranġajt għall-inqas int minn naħa tiegħek. Ejjew nkunu strumenti ta' din laqda fil-maħfra, mhux innawru l-feriti ta' xulxin, mhux inkomplu anke ħaġa vera u ħadd tieħor qala fuq il-ħabiba tiegħek u fil-komunità qalwa u fil-parroċċja qalwa fil-kunsill parrokjali. Għaliex għandek mur tpaċpaċa int, ħalqek. U kun strument f'idejn Alla mhux tibqa' xerret il-valenu. Il-sim misħut għandek, aħjar tikkonverti. Ħalqek. Tkun strument f'idej x-xitan biex ġib il-firda fil-Knisja. Kun strument f'idejn Alla mulej għamilni strument għal-paċi tiegħek. Ikkonverti hija. Ejjew minfittxu nikunu strumenti ta' din l-għaqda, strumenti ta' maħfra u mhux inkabru l-affarijiet. Mhux biex nattu l-affarijiet tafux, biex inġibu l-paċi vera.